Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżislum qegħdin nofrdu l-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Vella u Mikallef. U llum il-Knisja qed tiċċelebra l-festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib. Jew nitolbu l-mulejjenna nifhmu dan il-misteru fil-ħajja tagħna. Kristu bis-salib tiegħu fdina u jkompli jifdina permezz tad-demm tiegħu. Ejjew nifhmu dan is-salib fil-ħajja tagħna u meta aħna nġarbu s-salib ejjew inwaħduh ma' dak ta' Kristu. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li sid bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intrid li jibnek il-waħdini jieħu l-mewt tas-salib biex isalva l-bnedmin. Għamel li kif għarafna l-misteru tiegħu fuq l-art, hekk jistħoqilna niksbu s-sema il-frott tal-fidwa. Li tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien refgħu il-kamp u telqu miħdej il-muntanja Ħor ma' triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduhom bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu ddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Alla tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna ġbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srif velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu marant Mosè u qalulu. Bnibna biex tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob li l-mulej ħajwarrab is-sriep minn fostna u Mosè mar jitlob għal poplu. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: għamel serb tal-bronz velenuż u warbu laħ għal stendard. U kull min jingidem u jħares leħ ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u warbu laħ bħal stendard. U ġara li kull min kien jikdmu s-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Tinsewx l-emejjer kbar ta' Alla, ngħidu flimkien. Tinsewx l-emejjer kbar ta' Alla. Il-poplu tiegħi għatu widen għal-liġi tiegħi. Iftħu widnejkom għal klim fommi. Niftaħ fommi biex inxandar klim l-erf, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija mill-qedem, ngħidu. Tinsewx l-emejjer kbar ta' Alla. Kienu jfittxuh meta kien jeqridhom. Kienu jindmu u jfittxu l-Alla bil-ħerqa. Kienu jiftakru lill-Alla il-blata tagħhom. Alla l-oli il-feddej tagħhom, ngħidu. Tinsewx l-emejjer kbar ta' Alla. Imma kienu jqarqu bih bi kliemhom, kienu jikdbulu bil-sienhom, għax qalbhom ma kienx sewwa miegħu, ma kienux fidili għal patt tiegħu, ngħidu. Tinsewx l-emejjer kbar ta' Alla. Iżda hu kien iħennu jaħfrilhom mill-ħtija, ma kienx jasal biex jeqridhom. Ħafna drabi kien iżomm il-kollha, ma kienx jixel iltu kollha, ngħidu. Tinsewx l-emejjer kbar ta' Alla.
Qari mill-ktieb mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Filippi. Ġesu Kristu li kellu n-natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sier. Sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla li jaħsas smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art iħlejjaq kollha jinżlu għall-kub tejhom. U kull il-sin jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Nqomu bif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Nadurawk, Kristu, umberkuk, għax sablibek fdejt id-dinja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serf fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax għallek ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja salva permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Hekk illum qegħdin nagħmlu din il-festa tal-eżaltazzjoni tas-salib. Jiġifieri qisna qegħdin ringrazzjaw lill-mulej l-Alla tas-salib ta' Ġesu. Hekk dan il-misteru tas-salib għax ħafna jgħidulu misteru, hekk diffiċli nifhmuh għax aħna s-soltu l-Alla nassoċjawh mal-barka, mal-affarijiet sbieħ, mal-ġid. Però xi kultant il-dan Alla mbagħad li verament jagħti l-ġid jagħtina kollox, inkunu selettivi miegħu. U ninsew ukoll li parti mill-ħajja tagħna hi wkoll is-salib. Issa dan ma jfissirx li l-ħajja kollha għandha tkun salib mill-bidu sal-aħħar. Dik impossibbli, dik il-ħaġa mhix ġejja minn għalhekk xi ħadd ikun jgħix salib mill-bidu sal-aħħar ta' ħajtu, irid ikun hemm xi ħaġa sejra ħażin, irid ikun hemm inġustizzja kbira, sejra ħażin, jew forsi xi marda psikoloġika lil dak li jkun tibqa' tweġġa' lilu nnifsu jew tweġġa' lilha nnifisha. Jekk inħarsu lejn il-ħajja ta' Ġesu, is-salib, il-mument tal-passjoni, kien 3 sigħat l-aktar ġurnata jekk nieħdu minn xejn ġie arrestat fuq 33 sena. Però mbagħad meta jiġi s-salib u l-salib ikun veru ġej minn Alla, wieħed irid jerfgħu kif għamel Ġesu. Bħala parti mir-rieda tal-Missier għal ġid tagħna u għal ġid tal-oħrajn. Fil-fatt San Pawl xejdilna: inkompli f'ġismi dak li jonqos mill-passjoni ta' Kristu. Ekku fil-qari rajna dak il-mument fejn anke Mosè olla s-serf fid-deżert. Dan is-salib għalina hu l-fidwa. U ejjew meta nkunu f'xi diffikultà l-aktar meta inħossuna qed neħduha quddiem il-ħażin, quddiem xi forza ħażina, quddiem xi ħaġa li tmur lil hemm minnha, ejjew ma nibżgħu qatt nirrikorru u nitolbu l-Ġesu biex ikompli
jifdina u jnaddafna bid-demm tiegħu. Hekk di l-passjoni l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu ma kienx ħaġa biss ta' 2000 sen ilu. Imma f'kull qudiesa li nagħmlu minn hawn ftit ieħor il-konsagrazzjoni qed infakru di l-passjoni ta' Ġesu. U l-ħajja kollha tagħna li nsara u l-grazzi kollha li naqelgħu ġejjin minn dan l-att li jagħmel Ġesu għalina, minn din il-ħajja li hu ta' għalina. Għalhekk hemm nitolbu l-Mulej jagħtina l-erf tiegħu llum mod speċjali biex nindunaw narfu aktar din il-kontradizzjoni tas-salib fil-ħajja tagħna u fid-dinja li qegħdin ngħixu. Ejjew ma nibżgħux quddiem dan is-salib u ejjew ma nħallu l-ħadd imbagħad iballanna l-idea li l-ħajja ma fihiex l-ebda salib. Minn hemm żewġ estremi. Min jipprova jballa l-idea li s-salib ma jeżistix, li twassalna l-illużjoni kbira. U hemm min jaħseb li l-ħajja salib kontinwu, dik hi illużjoni oħra, dik mhux ġejjin minn Alla dawk l-estremi. Però ejjew nitolbu l-erf ta' Alla biex fil-waqt li ngħixu ħajjitna f'imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn, ngħixu l-ħajja ta' kuljum, meta jiġi s-salib veru nindunaw li hu veru salib u nerfgħuh u nimxu bih wara Ġesu. Għax jekk nimxu bis-salib tagħna wara Ġesu, imbagħad miegħu naslu għall-glorja. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa u rresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Papa, l-isifijiet tas-saċerdoti, għal dawk kollha li huma responsabbli mill-Knisja biex f'isimna ikomplu jfittxu dejjem ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Missier Ħanin qed tpoġġi qudiemna din il-festa tal-eżaltazzjoni tas-salib. Nitolbuk Missier Ħanin biex nindunaw is-salib veru li inti toffrilna fil-ħajja tagħna, nagħmlu distinzjoni bejnu u bejn affarijiet oħrajn u meta jkun ġej minnek nilqgħuh bħal Ġesu. Nitolbu. Missier Ħanin aħna xi drabi nistgħu nkunu ta' salib għal ħadd ieħor. Tolbuk tgħinna Missier Ħanin biex aħna ma weġġgħu lil ħadd u meta nindunaw li forsi weġġajna xi ħadd, nitolbuk tagħtina l-kuraġġ li nippruvaw nirranġaw fejn inkunu weġġajna. Nitolbu. Jekk f'dan is-santwarju il-Madonna meta kelmet il-Franġisk Portella qaltlu wkoll jikber fil-devozzjoni tal-pjaga l-moħbija tal-pjaga tal-ispalla, għalhekk nitolbuk Missier Ħanin għall-Pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddejja taħt it-toqol tas-salib. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Knisja mqazza kollha tiegħu. Naddafna mulej minn kull ħnina, minn kull ħtija, bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Bih neħħad nubiet tad-dinja fuq is-salib ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq.
Nizzuħar l-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Intrid li s-salvazzjoni tal-bniedem isseħħ fuq l-għowda tas-salib biex mnejn nibtet il-mewt toħroġ il-ħajja u l-għadu li rebaħna minn fuq din is-siġra jintrebaħ minn fuq l-għowda tas-salib bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċ reġrat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fel aw minn tiegħek nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-erwieħ tal-familji Vella u Mikallef. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrij, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Issa li tmajtna bl-ikla mqazza tiegħek, fiċċa kontana nitolbuk mulej Ġesu biex kif dejtna bis-salib tiegħek li fih il-ħajja tagħna, hekk ukoll twassalna fil-glorja tal-qawmien, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.